Madwar Malta Bgħodex isiru 21 purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira kull sena b'iktar minn 10,000 parteċipant jilbes ta' personaġġ Bibliku. Ftit sigħat biss qabel ma bdiet il-purċissjoni f'Raħal Ġdid, żorna uħud mis-swali fejn kienu qed jippreparaw il-parteċipanti. Min iwaħħal xi daqna, min jillostra t-tarka u min jipprova l-qorq biex jara li hu komdu biex jimxi fit-tul fuqu. Hemmhekk iltqajna ma' Mark Ferris, delegat li jgwida l-preparamenti, li spjegana li f'Raħal Ġdid il-pubbliku jiltaqa' ma' 450 personaġġ Bibliku, mill-profeti tal-Antik Testament għal personalitajiet kruċjali tal-passjoni bħal Ponzju Pilatu. Aħna provajna da nżommu mal-kostumi tal-epoka, ġifieri jekk se tara il-profeti aħna se tara pereżempju nuqqas ta' bellus fejn mbagħad jitlu r-rejiet tara l-bellus, ġifieri dejjem żammejna madrab u kemm jista' jkun anke l-kuluri li kienu jużaw dak iż-żmien. Xi ħaġa interessanti li għandna fil-purċissjoni aħna ċertu kostumi ġibnihom minn pereżempju l-fer tal-profeti, ġibnihom minn kowtijiet irriċiklati. Konna xhur kowtijiet antiki, naqalgħu mill-fer u waħlu fuq il-kowts biex dejjem pruvajna nirriċiklaw l-affarijiet. Għalkemm kull sena jiżdiedu l-personaġġi u l-parteċipanti 80% tal-personaġġi li naraw fit-toroq ta' Raħal Ġdid kull sena jkunu rappreżentati mill-istess persuni. Kieku xaħat kellu jbiddillek il-karattru f'daqqa waħda taċċetta? Skont. Ma tagħmilx differenza fil-verità l-karattru, hemm iktar il-pożizzjoni biex ngħidlek għaliex insertajna pożizzjoni fuq quddiem, allura awtomatikament nieħu pjaċir lestik min ħalli mbagħad nispiċċaw kmin u forsi anke nilħuq xi purċissjonijiet oħrajn in the meantime. Huwa bla dubju avveniment li jirrikjedi preparazzjoni kbira. Iżda kellna l-kurżità dwar x'jiġri mill-kostumi, mill-elmijiet, mit-tarki wara li tkun għaddiet il-ġimgħa kbira. Ferris għalinna li kollox jinġabar fil-Knisja biex jumejn wara fl-irxoxt il-parteċipanti jkunu jistgħu jaħdmu komdi. Mbagħad fl-oratorju nibdew indaħlu l-affarijiet, għandna jsu dawk is-siġġimat naraw xi ħsaret ikun hemm għax waqt il-purċissjoni minn marlu bokla minn iż-żarratlu x'imkien, fimt, neħdu nota, il-taswiet neħduhom għand minnu konċernat, pereżempju tal-ħaddiet neħdu għand il-ħaddiet, tal-ħwejjeġ neħduhom għand il-ħajjata, tal-ġilda neħduhom għandna wieħed jaħdmu l-ġilda neħduhom għandu ġifieri nqasmu x-xogħol fuq hekk. U x-xogħol jibqa' dejjem bagħad is-sena kollha. Nifqu daqsxejn fis-sajf, nerġgħu nagħmlu l-lista kollha f'Ottubru, nifqu għax-xahar tal-miliet wara l-miliet nista' ngħidlek niltaqgħu kuljum. Il-purċissjonijiet jilqgħu eluf ta' persuni fit-toroq li dejjem jistennew l-aqwa wirjiet awtentiċi ta' waħda mill-iktar ġrajiet kruċjali fir-reliġjon Kattolika. U nistgħu ngħidu li ta' kull sena il-pubbliku ma jkunx iddiżappuntat.